Imqar jekk nimxi f'wiet mudlam ma nibżax mill-ħsara għax inti miegħi. Il-ġisem tiegħu huwa ġisem imbierek ikkonsagrat lil Mulej. Il-fdalijiet tiegħu inqimuhom u nogħżuhom. Ma' Pawlu Cremona huwa ħaj. Illum aħna nġbarna b'sens ta' fidi. Patri Pawl Cremona kien nisrani, saċerdot u wisqof, imma kien ukoll reliġjuż Dominikan. Sar saċerdot propju bħallum fit-22 ta' Marzu 1969. Dakinhar ingħata il-missjoni iħejji l-mejda tal-Ewkaristija għal poplu ta' Alla. Illum il-Mulej ikunu li ħejjilu mejda. Il-poplu irrisponda l-imħabba tiegħu b'imħabba kbira għax hu kien imħabba. Il-ħarsa ta' Patri Pawl kienet il-ħarsa ħanina tal-Mulej. Kien tassew bniedem ta' qalb ħelwa u umli. U verament kienet toħroġ minn qalbu dik il-kelma għażiża li biha nibqgħu niftakruh. Ħabbejtkom u ħabbejtuni. Għatihom Mulej il-mistrieħ ta' dejjem. Jistrieħ fi sliem.